Il-ħamis il-Maġistrat Doreen Clarke bdiet tisma' l-ewwel xhieda fuq l-allegazzjonijiet li qed isiru mid-Deputat Nazzjonalista David Take li ssuspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech, offra eluf ta' euro lill-Partit ta' Delija biex David Casa ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-sena l-oħra. Apparti l-investigazzjonijiet mit-taqsima għal reati ekonomiċi, inħatret inkjesta maġisterjali li qed tisma' l-ewwel xhieda. Minkejja li Adrian Delija jiġħad, David Take, il-middleman Melvin Toma u Keith Schembri il-kol qed jagħmlu l-istess allegazzjoni dwar il-Partit Nazzjonalista li ġie offrut flus biex jimmina l-kampanja elettorali ta' Casa. David Take kien fost dawk imsejħa sabiex jiġdu fl-inkjesta. Take ilu minn Ġunju tas-sena li għaddiet jallega li n-negozjant Fenech offra l-flus lill-Partit Nazzjonalista. Kemm kien l-ammont illi offra Jorgen Fenech biex David Casa lill partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx hekk intix informat illi offra 50,000 euro Jorgen Fenech biex Casa ma jiġix elett? Taf li jekk dan huwa minnu u l-sors li għandi jien dan jikkonfermah jista' jirriżulta f'corrupt practice? Nhar it-tnejn li għadda Keith Schembri xedt li Jorgen Fenech kien qallu li persuna fil-politika kienet tmur tikolandu, tixrob, toħroġ kważi fis-sakra u titolbu l-flus. Din il-persuna kienet Adrian Delija għal Schembri meta ġie mistoqsi mill-avukat u Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi biex isemmi l-ismijiet. Schembri qal ukoll li fl-aħħar tax-xahar Pierre Portelli kien imur għand Jorgen Fenech u jitolbu l-flus. Qal li Pierre Portelli kien ġie listenna xi siegħa biex jieħu mal-20,000 euro fi flus. Żied jgħid li Pierre Portelli anki der barra Portomaso fejn kien għaddej festin qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Adrian Delija ikun skomdu jikkummenta dwar il-laqgħa tiegħu ma' Jorgen Fenech, fikla li għalija talab lil dak li llum huwa suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia jekk jistax imur bix-xorts. Dr. Delija, meta ltqajt ma' Jorgen Fenech tista' tgħin id-data? Le, ma nistax intik id-data. Ma kienx importanti għax kienet waħda minn sensiela. Intant fuq ix-xandir nazzjonali Adrian Delija baqa' jirrifjuta dak li talab id-deputat tiegħu stess David Take li jesiġa li għandha ssir inkjesta interna fil-Partit Nazzjonalista fuq l-allegazzjonijiet ġodda li għandu fuq rasu l-kap. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.